Diversi residenti u kunsilliera l-ħadd filgħodu inġabru fiż-żona magħrufa bħala Ta Farżina f'Ħall-Qormi sabiex jesprimu rabja u dispjaċir għall-applikazzjoni li saret quddiem il-mepa sabiex tinbena din iż-żona. Waqt konferenza tal-aħbarijiet intqal li Ħall-Qormi diġà wafgat bit-traffiku u l-uniku ftit pulmuni żgħar li fadal ma jistgħux ikomplu jittieħdu. Ir-residenti tal-madwar iffirmaw diversi petizzjonijiet peress li ma jridux li jiġu fgati bil-bini la f'Ħall-Qormi u lanqas madwar Malta kollha. Min barra problemi ambjentali din l-applikazzjoni jista' jkollha wkoll effetti fuq il-benesseri soċjali mhux biss ta' dawk kollha li jgħixu fil-madwar iżda wkoll dawk li jifrekwentaw dawn l-akwati. Preżenti għal konferenza kien hemm il-Minority Leader tal-Partit Nazzjonalista fil-lokalità ta' Ħall-Qormi, Jerome Karwanaċilja, li min-naħa tiegħu tkellem magħna dwar lan ewlieni ta' din il-konferenza. Il-messaġġ huwa wieħed, iż-żejjed kollu żejjed aħna bħala qriema ma nifilħux aktar, diġà tisir ħafna u ħafna żvilupp f'diversi żoni. Reċentament smajna fiż-żona tal-Imrieħel, kellna wkoll iż-żona ta' Wied il-Kbir bejn Ħalluqa u Ħall-Qormi u issa hawnhekk fiż-żona ta' Farżina li tibqa' tmiss ma' Wied is-Sewda lejn tal-Bonċ fejn qed naraw din iż-żona warajja li potenzjalment tiġi żviluppata. Naturalment din hija waħda mill-ftit żoni bi spazji miftuħ li fadal fejn ħafna qriem iżda mhux biss anke residenti f'lokalitajiet tal-madwar jiġu hawnhekk biex biex jagħmlu l-eżerċizzju, eċċetera. U allura l-appell tagħna bħala Kunsill Lokali Ħall-Qorma bħala qriema huwa biex din iż-żona ma tiġix mit-tifsa. Xerowna De Bono għal Net News.